Wara 40 sena il-Karnival ta' Malta ser jerġa' jieħu s-sura oriġinali tiegħu. Dan hekk kif il-Karnival ser jiġi organizzat fi Pjazza San Ġorġ, il-pjazza oriġinali li fiha kien jiġi organizzat il-Karnival kważi 40 sena ilu. Illi għall-ewwel darba wara dan snin kollha il-Karnival se jerġa' jidħol fil-post oriġinali tiegħu fil-Pjazza San Gorg. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara li s-segretarju parlamentari semma lil parteċipanti x-xewqa tagħhom li jagħtu spinta ġdida lil din il-festa ta' kuluri u tradizzjonijiet. Ninsabu ħafna kuntenti, ħafna affarijiet li qed isiru ġodda, speċjalment li l-Karnival daħal Pjazza San Ġorġ, dina l-ewwel darba konna nistennew żmien. Karnival ħajsir Pjazza San Ġorġ hija xi ħaġa li kienet ħolma lejna, ġifieri naħseb li l-Karnival ħajja qawwija ħafna. Għat il-preżentazzjoni tal-premijiet li rebbieħa li ħadu sem fil-Karnival ta' din is-sena, is-segretarju parlamentari José Herrera ħabbar ukoll li mis-sena d-diehla ser jiġu introdotti karrijiet u maskaruni b'temi ta' satira politika. Bidla oħra hija dik li s-sib tal-Karnival ser tkun lejla sħiħa ta' attivitajiet fil-Belt Valletta, simili għall-attivitajiet li jkun hemm fin-Notte Bjanka. Min din is-sena wkoll il-Kunsill tal-Kultura u l-Arti ħatar lil Jason Busuttil bħala direttur artistiku tal-Karnival biex iħuħsib il-festi tal-Karnival. Jason Busuttil ħabbar ukoll li bħalissa dejjin kuntatti biex isiru arranġamenti ma' organizzaturi ta' karnivali barranin u ma' karnivali barra minn Malta bħal dawk ta' Viareggio u Notting Hill. Ġifieri oġġett sabiħ li aħna ikonna ġimellax ma' xi pajjiż minn dawn li organizzaw il-Karnival. Is-sena d-diehla l-Karnival ser isir bejn it-28 ta' Frar u l-4 ta' Marzu.